Infakkar kom il-li jem il-kompetizjoni ta' d-dajin fil-pagġna Sibtek fuq Facebook, fostom tal-kalbros, nsella l-bibtana l-Charles, l-Sonja, xan-rizul xanaja li kura din jirawna kull ġima, ma jitilfux program, napprezza minn qalbi, u kalbros għet jatikom mera tal-kamra tal-banju, kull ma tittamilu għak kommenta f'dak il-ritrat għalli xisa terbaħu kol dik il-mera. Cool Tech Services Limited għet jatukom u kol the humidifier ta' ditta Daisy, ditta Gri ta' 20 liters li jista jkun tijak u kol. Kif namel, tħol fil-Facebook, jemmek il-kol, jissib da' the humidifier li jattara u ikkommenta taħtu għalli xista jkun tijak. U tinsewx u kol li jem il-regal, grazzi l-Christmas World by SBL. Christmas World by SBL, alright? Illi ramanna u koll il-sġra grazzi l-team kollu l-Porsche berras u l-team kollu l-Chris u l-team kollu ta' Christmas World illi u koll b'daw izminijiet u koll li daħluna dejjem iktar fl-atmosfera tal-miliet permezz u koll tal-armar tal-miliet għalhekk kull ma tu tagħmlu itlu u kompetu f'dawk il-kompetizzjonijiet kollha. Ħan il-qamija issa vuċi sinonima fir-radju rajn kemm il-darba wkoll fit-televiżjoni ma l-iktar nisimgħu dik il-vuċi awtentika tiegħu sinjuri għater Caruana! Kif inti? All right. Poġġi. Muskazi. Jiena l-għajt li nafu żmien. Ekku. U nista' ngħid li huwa persuna omli ħafna. Bravo ħafna wkoll. U kont ngħid sew ngħid persuna spiritwali. Fil-verità naħs kulħadd huwa. Min forsi jurija, min ħossu kom du jitkellem dwar imma. Naħseb u aspett importanti fil-ħajja tagħna, bħalma toħseb il-fiżik tiegħek, forsi mhux daqshekk jien. Kont qed titkellmu qabel. U għadna ħafna li aħna nixxiebkom mill-aspett ta' jew jew. Tiela u nieżel isni lajlu. Imma naħseb kulħadd jinqabad jew għandu dak il-ħin fejn ikun waħdu fil-ħajja. L-ispiritwalità naħseb huwa ħsibijiet tiegħek kif tirrispondi għar-realtà. Tirrifletti fuq it-tajjeb u l-ħażin dak li għaddej minnu, dik li għandna diskrivi l-ispiritwalità u tipprova li l-għada tajt ħanqum nipprova nkun aħjar mill-bira, jiġifieri mhux xi rocket science jew xi ħaġa partikolari. L-20 is-sena kif kienet għalik? Tixtieq li tgħaddi wkoll? Smajt ħafna kummenti. Tixtieq li tgħaddi imma ma nixtieqx illi ma tibqax ta' eżempju ta' talima, fis-sens bdejt nara anke professuri l-Italja li jikkummentaw fejn għal xi wħud il-pandemija l-Italja għal ċertu nies kienet sempliċement sħaba kera flok lezzjoni. U naħseb hemm ħafna lezzjonijiet li nistgħu nitgħallmu minnha l-pandemija u nittama li naqilbu għall-aħjar u finalment niftakru f'din bħal esperjenza biex anki jekk nistgħu nagħmlu xi ħaġa biex nisma' nerġgħux ngħaddu minn dan anke fuq livell mediku ta' saħħa. U finalment anke fil-mod ta' kif napprezzaw il-ħajja, biex ikul dan naħseb konna din noħduha for granted iżżejjed ukoll. Pożittiv. Nagħmilek kafe? Kafe qatt ma nirrifjuta. Alright, tajjeb. Smajt il-magna d-dejja. Intenso, cortado, ardenza. Intenso bla sokkor. Alright, intenso bla sokkor, fidej. Tajjeb, ġo, grazzi. Għax smajt il-magna d-dejja, ta' soffrejt lu kafe, għara, minna kun ħatħabbel, allura, isma jinnu hu kol, ta' jo kortado, ek. Aha. Għat jizmarali, mista dara. Li, zgur ma konċna fjena, inti tewmi. Mela. Ma Tonja. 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 Imma minn tomx identi ġidaqse. Lan osċej. Għansi, ħafna mill. Meta kunna nħorġu qabel, għax ufjena tissa. Għarresi, għarresi. Għarresi, għarresi. Għarresi, għarresi. Iva, diki. Mulej, ma nixxibħux. Rari, sibil xaħat li jem li jahna xwa. Għaxsibora li jahna tewmin. Daqsek ma nixxibħux. U għanki fil-karatri, ġiviri, totalment differenti. Ġiviri, ta' tewmin isma ħafna. Ma li jek tara tewmin li mux identiċi l-lum il-ġurnata. Identiċi, ovvjament, ġuvni u tfajla għadkun diffiċ li aktar bej ġuvni u ġuvni u tfajla u tfajla, imma. Imagġini rajt. Ma tanċem karatteristiċi simili bejni u bejna. Ma tax xixib, hu xej fil-verità. Għatan dara ritratt jek rajt. Imma ta' mbagġili. Ħafna, mbagġili tinserta dik il-persuna l-allu kem tixxib, ma nafx tkun rat, imma jew xi ħaġa li tkun innotati biss rari ma veru jiġi li jiġru. Forsi ma tantx inxebba għalhekk. Kif spiċċajtek waħda mill-iktar vuċijiet prominenti f'pajjiżna. Skużawni għandek il-Nescafé Dolce Gusto hawnhekk u ta' x'mun l-ħaġa minnha wkoll li kell biex tkunu tistgħu tiklu wkoll bejn l-intervista. Ħanħalli hawnhekk tajjeb. Thank you. Oqgħodu attenti minn Rocco. Ta' wara jerdu pjaċir. Għax jiġi jiklilkom. Grazzi ta' x'mun. Grazzi.
Grazie, tamlinna l-parti. Kont qed ngħidlek kif spiċċajt l-iktar vuċi, wieħed mill-iktar vuċi prominenti. Ma nimmaġinanix nagħmel xogħol ieħor hekk. Tal-anqas għalissa, imma niftakar li minn dok li 12 sena dejjem nirrekordi għad-dar, kazett, naħseb li kieku saqsejtni meta kelli 12 sena x'tixtieq issir dejjem ir-radju kont nara. Għax kont nisma. Imma dejjem kienet il-ħolma tiegħi, jiġifieri. Ħanitolbok tieħu il-paletta, ħanibdew nilagħbu. U ħadd ilgħab il-logħba. Jew ħadra, falliment jew suċċess. Ekku, suċċess jew falliment. Ħassaqsik il-mistoqsijiet, Charlene, u ovvjament ħaddik pereżempju tgħidlek jien naf xi ħaġa u inti titturi jekk hux suċċess jew falliment. Charlene, all right? Tajjeb. All right. Tisnoħodlok il-rokok. U iktar għax għandi persuna mill-birgu, issa ma nagħmel maħħom. Mhux ser ikunu obsin mela l-mistoqsijiet. Il-birgu għad, nisa għan immu bħra kem zitt il-ma, xa l-birgu ma. Ok, ċorta, biex bħajs ma birgu għalek, tajje. Mela, tlaqna. Tlaqna? Mela, fl-imħabba. Suċċess, għalla volja singilu l-imħabba mux li tkun għal-wis bis. Ekku, proset. Fil-flus. Bħalissa bil-post naħseb u l-event, ma għandi xaħġa daħra, sitnej li huma joddu. Karriera. Karriera naħseb suċċess, bit-tajjeb u l-ħażin dejjem. Taddim infasijiet fejn titgħallem u kemm l-iżbalijiet excess, ir-ruoli ġodda li jlaqgħuk ma' esperjenzi ġodda. Importanti, importanti. It's a journey, ġifieri. Proset. Fid-disinn u fl-istil tad-dar. Dak kuntent. Jinqala mela. Ma taf tidħol id-dar u tgħid li ma ġobniex, ma naqgħu li ġobli li. Dak kont stil tiegħu, kif stilħat kursi ta'. Sem industrial. Alright. Is-saqaf bil-konkos. Illu ma tidħol ħafna. Ma jwixbok x'ngħidlek ħadd isilbu ħares isfel. Li għandek tajb biex tnaddaf, eh? Għax iktar faċ. Anqas ħsib tadi, ma veru għandek. Kienċa ħaġek mill-ewwel li mhux moħħ jiġifieri, iktar kompli xa. Fil-karattru. Ma skomdu għaw mux n-nis li d-dini. Għajda kina suċċess. Għajda kompli mi għak suċċess, eja. Sensitivita. Ma zom sekonda. Suċċess għax sensittiv, imma taf tkun ta' falliment meta tkun sensittiv. Imma sensittiv, naħseb imma aspetti fejn jiena ħafna sensittiv. Fil-pjanti. Ħanibqa' fuq l-aħdar. Tajjeb. Tal-plastik imma. Mużika. Mużika naħseb li suċċess. Bews. Naħseb tajjeb ta'. Il-biss. Naħseb tajjeb ukoll, ifhem. Sama nafx. Ikel. Nikol jew nsajjar. Bolt. Mela, dan għal-meta nsajjar, dan għal-meta nikol. Originalità. Naħseb eħe. U l-aħħar waħda fin-nisa. Naħseb suċċess, ma nafx. Mela, grazzi Charlene. Ħan nitolbok tħares hemmhekk għaliex kifatlek ma tantx nafu dwarek, imma għandek hook ieħor ukoll huma. Mela huma resa, taħna erba' din aħwa. Erba. Ħadd nara x'qal in-numer. Ara. Ħajjater, nixtuqu naddu lek dan il-messaġġ bejnietna, nibda jien kemm nirrispettak u nħobbok bħala hija l-ammirazzjoni li għandi lejk, il-kapaċitajiet tiegħek bħala karriera, l-karattru speċjali li għandek, l-imħabba li n-nepotijiet, it-tfulija li qattajna flimkien u tibqa memorja sabiħa tiegħi. Nixtieq ngħidlek u nawguralek li sbaħ xewqata l-futur tiegħek bħala karriera, bħala ħajja personali u ngħidlek minn qalbi li nħobbok ħafna. Hello Għater, nixtieq ngħidlek li inti vera tsiju ta' eżempju u ta' rispett minħobbok ħafna u good luck għall-futur tiegħek. Hello Għater, nawguralek minn xewqata l-futur tiegħek. Tibqa' kif inti, tibqa' umli, qalbek tajba. Dejjem daħkan, tafka minn taħħaqni, minn taqamijak. Tibqa' kif inti u good luck għall-futur, nawguralek, nħobbok għadek. Hello Għater, nixtieq ngħidlek kemm inti tsiru tajjeb ta' eżempju, għandek karattru vera sabiħ u qalbek tad-deq. Grazzi ta' kollox u good luck għall-futur tiegħek. Ciao Għater. Malli smajtek tajt għandi sorpriza, ma bsalx illi huma, eh? Qas nafx stajt nobsor, ma bsalx. Ħadd għalek xi ħaġa oħra jagħna. Hello Akilater, jien Għalija, nixtieq ngħidlek li nħobbok ħafna, bid vera speċjali għalija.
Nepotiet. U semmejna Nadja l-ewwel ukoll. Iva, mela l-kbira. Nadja, x'għandek xajdilna? Vera. Hello, Walter. Edin hawnhekk naqra mhux ta' soltu, iżda għalik nagħmlu kollox. Nixtieq niwassallek dan il-messaġġ li nħobbuk ħafna. Inti vera bniedem b'karattru vera li mhux easy li ssib ħalu. Dejjem daħkan u dejjem lest li tgħin il-ħadd ieħor. Ibqashom kif inti. Tsiju ta' vera, tħobb ħafna n-nepotijiet. Ma nista' ngħid xejn iktar ħlifli karattru tal-ġen u nħobbuk ħafna. Ħajjat, all right. Jiena Mark ta' raġel toħtok. Nirringrazzjak ta' kollox kif għamilt magħna mal-familja tagħna u noħu pjaċir nintaqam miegħek ħafna, noħroġ miegħek ħafna għax vera għandek karattru tal-ġen. Grazzi ta' kollox. Ciao. Ma b'sartix, Edin. Ma nistgħux nisew it-tewmija, oh? Mhux hekk. Naraw it-tewmija, Tonja. Hi Alter. Hi Alter. Mela, qed nagħmlulek dal-messaġġ qasir kemm nuruk kemm verament inti speċjali għalina u kemm verament inħobbuk. Kemm aħna kif ukoll it-tfal tagħna kif inti taf dan kollu. Kemm jieħdu pjaċir miegħek u ta' kemm tqattaħin magħhom vera napprezzaw. Nixtuqlek il-ġid kollu tad-dinja u li tkompli b'suċċessi kbar fil-karriera tiegħek. We love you. Rosi Tater, keep up the good work. Grazzi ta' dak kollu li tagħmel magħna. Għandi ħafna ta' iktar. Imma daw żgur hija waħda min-nepotijiet. X'għandek tgħidu hi lill-anki l-Arter? Hi Arter, jien nixtieq ngħidlek li nħobbok ħafna u grazzi ta' kull ma tagħmel magħna. Użhom li kienet bissima sabiħa li għandek. Biex veru Erika tkemmet fuq il-television, veru għamlu xi ħaġa speċjali. Ma kienx daqshekk diffiċli naħseb jew żminijiet jew għax vera li kamlu kollox, għandna xi ħadd ieħor ejja naraw tal-aħħar vera li tal-aħħar tal-aħħar. Mistax żgħid. Xejle hu. Ma b'sajrtom, xiu. Ma b'sajrtom, kienu jafu li ġej fuq Sibtek għanqas idea, ġifieri atturi wkoll apparti li jafu jad-dokumenti fuq television. Huwa żmien sabiħ, żmien tal-miliet, u li nafu wkoll li intom tqattaw dan iż-żmien, tikru x'imkien u tmorru hemm. Kull sena nippruvaw nagħmluha. Tikru villa pereżempju, tmorru. Villa nkunu kollha nagħmlu erba' tiegħu ħames tiegħu hemmhekk. Nieklu nsejru nitqu. Grazzi tal-la, grat ħafna l-familja u fis-sens. Familja u fl-istess sens isna best friends ġifieri mhux darba jew tnejna jiena u hu teħriġina dejjem flimkien. Ovvjament meta stajna x'issa kwistjoni differenti għadna lura din is-sena 2020 dejjem kienet partikolari għal kulħadd. Arter, ma stajtx ma nħux il-messaġġ ta' daw. Jħolquk fid-dinja l-ġenituri. Ara wkoll. Nawguralek ħafna mill-qalbi affarijiet sbieħ, għalik ukoll għandna regali grazzi lil Tardent Co., Fjorucci, Dillons House of Candy taw kull goodie bag żmien tal-miliet ukoll biex isfgħu taħt is-siġra. Grazzi wkoll Nescafé Dolce Gusto, 7 Days, My Essentials dotem ti għandek hamper bil-proti ta' sbuħija. Alright, għal dawn iż-żminijiet ukoll, grazzi l-Taxmuna l-Ikel, grazzi Beauty Team, grazzi wkoll Romano Cassara, Kwa Santanna u kif ukoll għandek trattament biex mur tirilassa grazzi l-Ocean Beauty Spa and Academy.
Il-liet it-tajjeb, ħabib tijaj. Tantiħor, u grazzi ħafna. Grazzi lilek. Ħankumbokom dal-waqt. Dal-waqt għanna il-moda challenge għanna l-Melkin Pizani fejn tħanna fid-dan raw kif rama tal-miliet u kif ukoll għanna l-Livon Gaffiero li għandu xi rakkont għanna ħafna iktar stejjer u mistiddi minn 6 sekondi oħra.